No, vrei avea la domanda la suplimentare. Ne shtenë sa si il deputat prim-ministru reguart il POIC që iniciativi e t'jegju implementati sa bish jitxafef il-mod, jisimplifika il-mod ta këfuhet japlika al-medicini pëshejn f'dan il-settu. Grazie. Deputat prim-ministru Krismen. I vëdhin e jemi sot se li të komplime da këllia dukem sa asa l-onorevoli Kutajer u e importanti il-li veti fje. Mahna, pala gvern, mushtalli nipruvaw jow naraw kif ħa manġubux medicini biex ma nfux il-flus. Tal-lenzi nipruvaw nżidu l-accessibilità u namlu eżiet faċli il-pazjenti li għandu bżonn il-medicini biex joħduhom. Għax aħna nifhmu li jekk pazjent għandu marda, anka apparti għas-saħħa tiegħu li hija l-ewwel qabel kollox, manka finanzjarment il-pajjiż jaqbillu li jitratta dik il-marda minn kmieni. Milli ħalli l-komplikazzjoni għal għaxak li kum ma jkunx sab jew ma jkunx ħal medicina. Ġifieri anke finanzjarjament jaqblilna, imma aktar minn hekk fuq kollox ħabba s-saħħa tal-persuna nifisha. U allura aħna f'daw l-aħħar ġranet proprju minn dil-ġimgħa. Daħħalna sistema fejn naqsu l-burokrazija għal dawk il-persuni illi jridu jakkwistaw jew jieħdu l-medicina għax għandhom bżonnhom għall-kura ta' mard kroniku. Sa issa kien dawk il-persuni li jkollhom bżonn il-kartuna s-safra tiktax Schedule 5 jistgħu jagħmlu hekk, jistgħu jakkwistaw il-kartuna s-safra biss jew mingħand il-konsulent tagħhom jew f'xi każijiet mingħand it-tobba taċ-ċentru tas-saħħa. Minn din il-ġimgħa għal erba' kondizzjonijiet, liżiet erba' kondizzjonijiet kroniċi komuni, jiġifieri l-azma, id-diabete, il-pressjoni u l-kolesterololi, naġuniet għall-azma, id-diabete, pressjoni oli u kolesterololi, minn din il-ġimgħa it-tobba kollha tal-familja kemm dawk li jaħdmu fil-ċentru tas-saħħa. Kif ukoll dawk li jaħdmu privat jistgħu japplikaw għall-kartuna s-safra. Din hija xi ħaġa ġdida dejn hija minn din il-ġimgħa. Nerġa' nirrepeti. It-tobba kollha tal-familja, kemm dawk li jaħdmu fil-privat, kif ukoll dawk li jaħdmu fiċ-ċentri tas-saħħa, jistgħu japplikaw għall-kartuna s-safra għall-pazjenti tagħhom għall-azma, għad-diabete, għall-pressjoni għolja jew għall-kolesterol. Dak jfisser illi dawk il-pazjenti illi għandhom dal-kundizzjonijiet m'għandhomx għalfejn joqogħdu kif kienu jagħmlu qabel, jagħmlu l-appuntamenti mal-ispeċjalista f'Mater Dei illi ġieli għaddu l-ġimgħat biex ikun jista' jarhom u jagħmilhom il-kartuna s-safra, imma jista' jopplikaw immedjatament għat-titabib tagħhom, mhux biss hekk, imma dik il-kartuna s-safra tibqa' tota għal 10 snin, għal 10 snin, u llum billi daħħalna sistema mal-ispiżjara illi kull sitt xhur jassessjaw x'mediċini qed jieħu l-pazjent illi din hija xi ħaġa ġdida li bdejna minn din is-sena, il-riċetta tibqa' tot għal numru ta' xhur, jiġifieri ma tkunx tmur kull xarej u tikteb, ma tibqa' tot għax l-ispiżjar kull sitt xhur qed jiċċekkja għalekom.